xi sujiet lil Pawlu l-konverżjoni tiegħu. Sujietlu memorja tal-mibeda lejn l-insara. L-ewwel li niltaqgħu ma' San Pawl u fil-martirju ta' Djaknu Stifnu. Sa' dak iż-żmien San Pawl kien imsejjaħ Sawl. L-istudjużi tal-Bibja jgħidu li Sawl kellu madwar 25 sena. Huwa qatassa mal-ħwejjeġ tal-Lut li kienu qed iħaġġru lil Stifnu. Sujietlu bidla fil-moħħ u fil-qalb. Il-bidla f'Pawlu minn persekutur tal-insara għal Apostlu ta' Kristu hi waħda mill-iktar konverżjonijiet li baqgħu jissemmew fl-istorja. Kienet bidla li ħalliet effett kbir fl-istorja u hi mnaqxa fl-iskrittura mqazza. Sujietlu laqa misterjuża ma' Ġesu. Għalkemm lil San Pawl insejħulu Apostlu ma kienx wieħed mit-tnax li jissemmew fl-Evanġelju u Apostlu għax kien Ġesu stess li jagħżlu u għalmu b'mod misterjuż fid-deżert tal-Arabja qabel ma beda jwettaq il-missjoni tiegħu. Sujietlu vjaġġi ta' tbatija. San Pawl riet li ixandar l-Evanġelju lill-popli biex iwassal il-kelma ta' Alla bata ħafna fit-tliet vjaġġi li bdew minn Ġerusalemm u ħaduh f'ħafna naħat tas-Sirja, tat-Turkija, tal-Greċja, ta' Ċipru, ġi wkoll fil-gżira tagħna Malta. Sujietlu l-konverżjoni tal-Maltin. Malta għandha rabta qawwija ma' San Pawl li nsejħulu missierna. Bil-miġja tiegħu f'Malta, isem pajjiżna se jibqa' mniżżel bġieħ fil-Bibja. Imma l-aktar importanti hu li Malta żammet sħieħ fil-fidi li waslilna San Pawl 2000 sena ilu. Sujietlu l-martirju. Ir-rakkont tal-Atti tal-Apostli jispiċċa bil-wasla ta' Pawlu f'Ruma u ma jsemmi xejn dwar il-mewt tiegħu. It-tradizzjoni tal-Knisja, il-kitbiet tal-Orrif kif ukoll l-arti nisranija waslulna li Pawlu nata l-martirju f'Ruma fi żmien l-Imperatur Neruni.